Il-budget għandu jkun proċess mifrux fuq il-pajjiż kollu u jsir wara riċerka, speċjalment meta jkunu se jiġu introdotti policies ekonomiċi ġodda. Il-gvern għandu jara li jsir pjan holistiku. Klim is-soċjologu Mario Vassallo waqt li kien fost il-mistiedna tal-programm NetLive l-għada tal-budget fejn saret diskussjoni dwar kif dan l-eżerċizzju se jkun qed jaffettwa lil Maltin u Lawċin fil-ħajja tagħhom. Nemmen illi il-budget għandu jkollu riċerka warajh biex meta ssir policy, meta ssir orjentament ġdid, isir sħiħ, mhux isir naqra. Mario Vassallo qal li l-gvern u obbligat juża l-budget biex jilqa' l-isfidi lokali u internazzjonali, tant li appella biex issir analiżi aktar profonda tas-soċjetà tagħna. Mistoqsi dwar l-oli tal-ħajja li qed jifga lil poplu, is-soċjologu appella wkoll biex il-gvern jindirizza bis-serjetà kif tinħadem iż-żieda mogħtija ħalli din tkun verament tirrifletti il-basket ekonomiku tal-lum. Matul il-programm tkellem ukoll Glenn De Battista li jaħdem fis-settur tal-iGaming u li spjega wħud mill-isfidi li qed taħabbat wiċċu magħhom dan is-settur. Fost l-oħrajn u jikkwota kapijiet eżekuttivi ta' diversi kumpaniji li kemm il-darba stqarrew kif iż-żieda eżaġerata fil-kirjiet qed tolqothom direttament. U spjega kif ma' din il-problema jitfaċċaw wkoll in-nuqqas ta' riżorsa umana għax il-barranin jażlu pajjiżi oħrajn fejn imorru jaħdmu minflok ma jażlu lil pajjiżna. Huma waħda minnhom il-kirjiet. Qed isibuha ġifieri compared ma' 10 years ago, ġifieri splodew allura biex anke biex iġibu nies minn barra, relocation qed isibuha diffiċli ħafna. Għax meta jqabluha barra Malta, speċi issa m'għandniex dak il-vantaġġ li jibqalhom ħafna flus f'idejhom ħabba l-cost of living u ħabba l-kirjiet. Glenn De Battista nota kif dan il-budget qed jippreżenta miżuri short term għalkemm f'dan l-eżerċizzju wieħed ikun qed jistenna miżuri aktar long term. Fl-istess waqt qed ikomplu jidhru fid-der għad ta' inċertezzi li l-gvern mhux qed jindirizza. U appella biex isir xi ħaġa ħalli jissaħħaħ is-settur finanzjarju, partikolarment issa li qed nisimgħu bi sfidi ġodda li qed ikomplu jżidu tħassib fost in-negozjanti speċjalment dawk barranin. U min-naħa tiegħu l-eks editur tal-Gazzetta Il-Mument, Viktor Camilleri, esprima l-inkwiet tiegħu għal fatt li ninsabu f'sitwazzjoni fejn pajjiżna ittappan sew mill-ħsara fir-reputazzjoni ikkawżata mill-gvern stess. Tem li l-isfortuna tibqa' li l-gvern kellu diversi ċansijiet biex inaddaf isem Malta, iżda baqa' xorta qatt ma għamel xejn.